Il-ħadd filgħodu Kita ġu stressa l-qorti u nżamm arrestat wara akkużi miġjuba kontrih li refa' jdejh fuq ommu missieru. Missier Kit kien ċempel informa l-pulizija li kien għaddej argument bejn il-membri tal-familja tiegħu bibnu sawwat kemm lilu u lill-ommu, it-tnejn residenti ħal-qormi. Fil-qorti semma kif din ma kienx l-ewwel darba li ġew imsejħa l-pulizija f'din id-dar. Madankollu f'dan l-aħħar każ il-ġenituri kellhom jittieħdu fl-eqreb ċentru tas-saħħa minħabba ġrieħi ħfief li sofrew. Iktar tard il-missier kellu jittieħed l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Fil-qorti l-imputat talbet biex bina ma jersaqx iktar lejn dara. Minkejja l-avukat tal-għajnuna legali Viktor Buġeja talab għal ħelsien mill-arrest, dan ġie miċħud mill-prosekuzzjoni jekk kif l-omm u l-missier għadhom iridu jiġdu. Il-maġistrat ġew mifsut innota kif l-akkużat kellu ma 13 l-akkuża kontrih. Dan fid-dawl li r-Risk Assessment Aġenzija appoġġ dwar l-akkużat u wieħed għoli u ta' periklu. L-akkużat ċaħat il-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Kajli Borġ.